L-ivvjaġġar tal-Maltin qed ikompli jiżdied u dan ma jidhirx biss fl-istatistiċi marbuta mat-turiżmu, imma qed ikun rifless direttament ukoll fid-domanda l-passaporti. Fil-fatt, statistika ta' identità li kiseb TVM News turi li bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena inħarġu aktar minn 24,000 passaport ordinarju, flimkien ma' mijiet ta' dokumenti oħrajn relatati mal-ivvjaġġar. Skont il-kap tal-Uffiċċju tal-Passaporti fih dan identità, Elke Kassar Zgendo, din iż-żiedja marbuta mal-fatt li l-Maltin qed jażlu jivvjaġġaw aktar ta' spiss. Spjegat li sena l-oħra biss, meta mqabbla ma' sena qabel, kien hemm żieda ta' 16% fl-applikazzjonijiet tal-passaporti, filwaqt li l-każijiet ta' passaporti urġenti żdiedu b'19%. Żiedet li d-domanda l-dokumenti tal-ivvjaġġar ta' emerġenza fosthom għal persuni li jkollhom bżonn joħorġu minn Malta f'ċirkustanzi partikolari żdiedet b'madwar 200%. Ovvjament għandek il-każijiet ta' tfal fejn inti l-iskadenza tagħhom tasal qabel tal-kbar, għandek ta' sentej, 5 snin u mbagħad ovvjament ta' 10 snin. Però tajjeb wieħed isemmi li minkejja li l-validità tal-passaport ikun ta' 2, 5 jew 10, għandna wkoll linji gwida internazzjonali tal-ajru. Fejn dawn ovvjament jistipulaw lilna li l-iskadenza tal-passaport jekk tkun fix-Schengen jew inkella fl-Ewropa hija ta' 3 xhur jew inkella barra mill-Ewropa hija ta' 6 xhur. Kru ta' TVM News żar l-uffiċċju fejn isir il-proċess tal-istampar tal-passaporti. Segwina mill-qrib il-proċess fejn passaporti vojta jiddaħlu f'magni apposta li jistampaw id-dettalji personali u l-elementi ta' sigurtà fuq kull dokument. Ġi spjegat lilna li wara dan il-proċess kull passaport jgħaddi għand uffiċjali oħra għal verifika finali u kontrolli ta' kwalità qabel ma jkun approvat u eventwalment jinġabar mis-sit tiegħu. Dejjem kien hemm investiment iktar b'saħħtu minħa tal-identità sabiex ikun hemm riżorsi umani u taħriġ, investiment fid-diġitali, fil-proċessi diġitali, kif ukoll rajna kif naħdmu iktar mal-ambaxxati barra minn xtutna. Il-kap tal-Uffiċċju tal-Passaporti qalet ukoll li jeżistu proċeduri ta' emerġenza f'ċirkostanzi ġustifikati. Il-passaport jista' jinħareġ dak il-ġurnata stess, dejjem meta jkollok karta tal-identità valida. Però tajjeb li wieħed jiċċekkja l-iskadenza tal-passaport għaliex ma tistax tgħid x'inqalalek fil-ħajja. L-Uffiċċju tal-Passaporti qed iħeġġeġ lill-pubbliku biex jiċċekkja l-validità tal-passaport qabel jivvjaġġa għaliex diversi pajjiżi ma jippermettux id-dħul jekk il-passaport ikun wasal biex jiskadi.